Frott il-budget 2026 il-fondi amministrati mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal se ammontaw għal 2.6 biljun euro matul is-sena d-dieħla. Din iċ-ċifra ngħatat mill-Ministru responsabbli mill-qasam soċjali Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Ekonomija b'saħħitha futura l-uliedna li tat ħarsa lejn dan il-qasam. Il-fondi tal-Ministeru mhux kibru u ngħidlek u ngħidha b'kburija. Literalment splodew, ġifieri jekk nitkellmu għal din is-sena qed naraw l-investiment fil-qasam soċjali dan il-Ministeru ġie allokat is-somma ta' 2.6 biljun euro. Fakkar biss li fejn jidħlu benefiċċji, qed nitkellem benefiċċji biss. Hemm żieda f'dan il-budget ta' 120 miljun euro. Timbru ta' gvern li verament jemmen fil-ġustizzja soċjali dejjem kien it-twemmin tagħna u jibqa' dak it-twemmin tagħna li ngħinu lil kulħadd imma nħorġu wkoll idejn aktar għal dawk li għandhom bżonn. F'dan l-ispirtu ta' ġustizzja soċjali il-budget 2026 se jagħti żidiet sostanzjali fl-in-work benefit b'75 euro, il-bonus għat twelid u adozzjoni li qed jiżdied b'500 euro, skont il-kemm il-wilt ikollok żieda ta' 2,000 euro għal 12,000 euro fir-rimbors tal-ispejjeż għall-adozzjoni minn barra l-pajjiż u minn 1,000 euro l 2,000 euro jekk l-adozzjoni tkun lokali. Il-budget se ukoll għajnuna supplementari l-allowance għal fostering għal 120 euro fil-ġimgħa u 250 euro fiċ-children's allowance għal dawk il-ġenituri li jaqilgħu inqas minn 30,000 euro. Żieda sostanzjali oħra kienet dik fil-Carers Grant li llum ilaħħal 5,370 euro fis-sena. Din il-konferenza tal-aħbarijiet ġiet indirizzata wkoll mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Alluli illi ħabbar aġġornament fuq 3 tipi ta' leave illi ġew diskussi fl-aħħar ġimgħat. 3 leave oħra illi ser ikunu qed inħabbru fil-ġranet li ġejjin u li 3 huma ser ikunu qed japplikaw mill-ewwel ta' Jannar huma il-miscarriage leave illi ħajkun iffinanzjat mill-Gvern, il-bereavement leave għal dawk il-ġenituri li jitilfu tfal minuri li wkoll ser ikun qiegħed jiġi finanzjat mill-Gvern u dak il-maternity leave illi ressaqna il-ġranet biex jibda japplika minn ta' 22 ġimgħa f'każ fejn mara twellet sfortunatament tarbija mejta. Minn barra is-Segretarju Parlamentari ħabbar ukoll kif se jibdew taħdidiet ma' dawk kollha interessati biex ikun hemm estensjoni fil-leave tal-maternità l-paternità, il-leave għall-ġenituri u miżuri oħrajn fejn jidħol il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin liberu.